L-Assoċjazzjoni Għawdxija tal-Futbol ingħatat 150,000 euro fajnuna finanzjarja mill-Ministeru għall-Għawdex. Sabiex għall-ewwel darba l-assoċjazzjoni tibda xxandar il-logħob b'mod live streaming. Dan hekk kif kawża tal-pandemija l-logħob ta' dan l-istaġun għadhom qed jintlagħbu wara il-bibien magħluqa. Dan il-ftehim se jkun qed ifisser li l-partitarji tal-futbol Għawdxi se jkunu jistgħu jsegwu l-logħob kollu b'mod dirett. Dan filwaqt li ser issir kompetizzjoni għall-partitarji sabiex ibassru r-riżultati tal-logħbiet kollha tal-futbol Għawdxi, biċ-ċans li jirbħu xi premijiet. Il-President tal-Assoċjazzjoni Għawdxija tal-Futbol Pardi qal li l-assoċjazzjoni hija impenjata li tiżviluppa l-komunità tal-futbol f'Għawdex, filwaqt li ringrazzja l-Gvern tal-għajnuna finanzjarja. Minkejja li kien proġett li bdejnieh bħala proġett pilota propju minn nofs il-lik li għadda, kif nafu fl-isfond tal-pandemija anke il-pubbliċità r-reklamar naqas u allura żgur li qatt ma kien ser ikun possibbli li nagħmlu dan il-live streaming u li nofruh b'xejn. Il-Ministru għal-Għawdex Klint Kamilleri tenna li lan ta' din l-inizjattiva huwa li jiżdied l-interess tal-partitarji filwaqt li jikber l-ammont ta' partitarji Għawdxin billi l-logħob tal-futbol f'Għawdex ikun iżjed aċċessibbli. Permezz ta' servizz ser nkunu nistgħu wkoll nuru l-partita kollha permezz tal-live streaming il dawk kollha li huma interessati u dilettanti tal-futbol Għawdxi u din ser toffri wkoll opportunità sabiex minkejja restrizzjonijiet nibqgħu attivi u nibqgħu insegwu l-logħbiet ġewwa Għawdex.